Fl-aħħar katekesi tiegħi bdejna nirriflettu ftit dwar il-Knisja bħala post ta' fejqan fil-ħajja tagħna li Ġesu ħaj fil-Knisja irid ifejjaq il-Knisja tiegħu, irid ifejjaq lilna kull wieħed u waħda minna individwalment u konna qegħdin nitkellmu ftit u nirriflettu dwar anke il-fejqan tal-weġġat fil-ħajja tagħna fih dan il-Knisja. Fejqan ta' weġġat fuq diversi livelli. U kont għamiltilkom mistoqsija eżistijaj se nagħmlu. Jekk se nħallu l-weġġat tal-passat jikkontrollawna b'tali mod li naġixxu b'mod li aħna nkunu ċ-ċentru, jiġifieri ma ninfetħux għall-oħrajn għax jiena mweġġa mela jiena ninara għal żewġi, għal marti, għal uliedi, għal familja, għal komunità, għal knisja, kunx ħanibqa' hekk jien jew nkella x'ħanatu ċ-ċans l-Ispirtu Santu bl-imħabba tiegħu ifejjaqna ħalli jiftaħna l-futur ħafna isbaħ mill-passat li kellna. U kont qed naqsam magħkom eżistijaj kif l-istruttura tal-quddiesa it-tħejja ta' qabel qudies, il-qudies u wara l-qudies jekk nimxu pass pass magħha kif tista' tkun mument ta' fejqan fil-ħajja tagħna. U l-ewwel li rajna hija l-preparazzjoni għall-quddiesa u rajna żewġ attitudnijiet li għandu jkollna fil-ħajja tagħna bi preparazzjoni għall-quddies li huwa it-tifħir, is-sens li ħneħtlu biex infaħru l-Alla u għedna li importanti meta inti titlob għal fejqan tal-weġġa tiegħek tibda billi tfaħħar l-Alla. Għaliex biex il-weġġa tiegħek tara f'kuntest ta' tant grazzi oħrajn li jint għandek fil-ħajja. It-tieni ħaġa li qedna illi aħna neħtlu għall-quddiesa għax għandna immaġni ta' Alla illi ħobb bl-ebda kundizzjoni. Allura edna wkoll meta jiena qed nitlob għal fejqan tal-weġġat tiegħi irid nitlaq ukoll mill-viżjoni ċara ta' Alla li jħobb mingħajr ebda kundizzjoni. Ħaniġu għat-tielet aspett, it-tielet attitudni li aħna għandu jkollna biex nersqu anke ċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa u li qegħdin nagħmlu tnaqbdu dawn l-attitudnijiet u nittrasportawhom anke għat-talb tal-fejqan interjuri, ġifieri il-talb tal-fejqan fil-weġġat f'ħajjitna. It-tielet aspett huwa illi jekk l-ewwel rajna l-bżonn ta' tifħir imbagħad il-viżjoni ta' Alla, issa importanti li jkollna viżjoni tajba tagħna nfusna. Viżjoni tajba mhijiex a feel good. Viżjoni tajba tiegħek innifsek hija kif Alla jħares lejn il-bniedem. Aħna llum il-ġurnata eżistijaj, is-soċjetà tagħna għandha ħafna viżjoni antropoloġiċi ngħidulhom ġifieri l-viżjoni tal-bniedem li huma differenti mill-viżjoni ta' kif il-kelma Alla tħares lejn il-bniedem. Il-kelma Alla turina illi l-bniedem huwa bniedem illi fiehem it-tajjeb, il-bniedem ma nemnux aħna li huwa kompletament ħażin u mħassar, imma l-bniedem li fih għandu wkoll l-inklinazzjonijiet ta' dnub, ġifieri t-tajjeb u l-ħażin jgħixu fl-istess ħin f'qalb il-bniedem. Però aħna l-viżjoni tal-bniedem hija li dan il-bniedem fejn it-tajjeb u l-ħażin fih jgħixu fl-istess ħin huwa il-bniedem li hu maħbub. Mela inti titħares lejk mhux biss tħares lejn Alla li hu mħabba, imma int titħares lejk bħala il-maħbub ta' Alla kif jgħid San Pawl fl-ittra tiegħu ir-Rumani meta jindirizza lil maħbubin ta' Alla. Kemm sabiħa eżistijaj. Hekk Pawl jiddeskrivi n-Nisrani l-insara il-maħbubin ta' Alla. Anti il-maħbub ta' Alla. Mela inti meta tersaq lejn il-fejqan l-Ewkaristija, inti tersaq din l-intimità. Hija l-ikla tal-maħbubin, Ġesu u int. Però anke meta tersaq għal-fejqan biex titlob il-mulej fejqek, titħares lejk bħala persuna illi int maħbuba minn Alla. Mhux biss li Alla jħobb bla kundizzjoni, xi drabi aħna dik nistgħu nemnuha, però mhux għalija. Jiena nista' nemmen li l-mulej jħobb il-kulħadd barra lili, għaliex id-dnubi tiegħi tant huma kbar, għaliex il-weġġat tiegħi tant huma kbar li donnu laqas Alla ma jista' jagħmel xi ħaġa fihom. Mela ma ħadd ieħor nemmen li l-mulej jista' jaħdem, imma miegħi ma nemminx li jista' jaħdem. U allura irridu nitolbu l-grazzja l-Ispirtu Santu li verament aħna narfu bid-dawl tiegħu li jiena jistħoq li nkun maħbub minn Alla u li jien fil-fatt maħbub minn Alla. Kella kif nistgħu nitlob il-fejqan minn għandan Ġesu jekk ma nemmix li jħobbni. Il-fejqan interjuri tal-weġġat tagħna eżisti fl-aħħar mill-aħħar il-bniedem ifiq meta esperjenza l-imħabba.
hija l-imħabba li tfejjaq il-weġġat tal-passat, mhux l-argumenti, mhux ir-raġunamenti, mhux li nsibu min għandu tortu min għandu raġun. Importanti nistabbilixxu ġustizzja wkoll fil-ħajja, però l-bniedem fiq meta hu maħbub, meta jerġa' jduq l-imħabba f'qalbu. L-imħabba ċerti nies jagħmlu żball illi jgħidulek illi l-ewwel irid infiq biex imbagħad inkun nista' nħobb. Fil-waqt li nifhem għaliex, però jiena naħseb forsi jinsbaljat ma l-esperjenza tiegħek uritni li l-bniedem ma jridx jistenna biex ifiq biex ikun jista' jħobb. Huwa fli jkun maħbub u fli jħobb li l-bniedem ifiq. Xi drabi fejn fien persuna tgħaddi minn ħafna tradimenti u jalaq qalbu. Nifhem għaliex, però l-bniedem huwa proprju meta jħobb ifiq u meta jħalli min iħobbu ifiq. Xi drabi ċerti nies fortunatament tant batew fil-ħajja li ma jħallux min iħobbhom. Ma jħallux min iħobbhom. Għalina l-insara, u nixtieqkom tifhmuni tajjeb, li nħallu l-Ġesu ħobbna hija aktar importanti milli aħna nħobbu lil Ġesu. Li nħallu lil Ġesu jħobbna hija aktar importanti milli aħna nħobbu lil Ġesu. Pietru dak li ma ħallix il-Ġesu jagħmillu fil-ħasil ta' riġlejn, ma ħallix li Ġesu jaħsillu saqajh, ma ħallix il-Ġesu jħobbu. U Ġesu jgħidlu Pietru, le, ħallini nħobbok, dak li kien qed jgħidlu. Ħallini nħobbok, il-mulej di qed jgħidha lilek illum. Ġesu jiġi fl-Ewkaristija biex iħobbna biex imbagħad nistgħu nħobbu bl-imħabba li tagħna hu. U hekk il-fejqan tal-weġġat tagħna eżistijej. Jiġi meta aħna naċċettaw, mhux biss nemmnu li Alla jħobb il-bniedem, imma li Alla jħobb lili personali. Insemmini bismi qudiemu, Alla jħobb lili u ejda, Ġesu jħobb lili, semmi ismek. Ħalli lil Ġesu jħobbok. Jekk ma temminx li Ġesu jrid iħobbok ma tistax tmur għandu, ma tistax titlob għall-grazzja tal-fejqan. Attitudni oħra eżistijej illi aħna għandu jkollna fil-qudiesa, bit-tħejjija l-qudiesa, hija attitudni li mhux qed nesseġera, però naħseb illi fil-maġġoranza tal-insara ridnija. Mhijiex fl-awareness tagħna li aħna morra l-qudies fl-istennija li Ġesu ħajerġa' jiġi. Aħna wara l-konsagrazzjoni dejjem ngħidu inħabbru l-mowt tiegħek mulej, inxandru l-ferħawm tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Aħna dak li qegħdin nagħmlu nistennew il-Ġesu jiġi lura fil-glorja. U l-qudiesa fi għandna il-parusija, ġifieri t-tieni miġġija Ġesu, b'mod liturġiku, fil-liturġija Ġesu li jiġi biex jiftaħna għat-tieni miġġija tiegħu. U xi tfisser illi aħna nistennew it-tieni miġġija ta' Ġesu, li l-qudies tiftaħna t-tieni miġġija ta' Ġesu. Ifisser eżistijej illi ir-rebħa totali ta' Kristu, dak li għamel Ġesu fuq is-salib huwa sħiħ per għadu ma derx fil-milja tiegħu diġà. Jidher fil-milja tiegħu meta Ġesu jerġa' jiġi. Fil-konkret ifisser dan. Ġesu rebaħ il-ħażen u dnub iva. Però kien nduru madwarna naraw ir-rebħa tat-tajjeb fuq il-ħażin mhux dejjem. Meta ħanarawha meta Ġesu jerġa' jiġi. Dina mhijiex tama falsa jew biex nikkunslaw, din hi verità. Ir-rebħa totali ta' dak li għamel Ġesu fuq is-salib ħanarawha meta Ġesu jerġa' jiġi fit-tieni miġġija tiegħu. U anke l-fejqan jidħol f'dan l-aspett. Ġesu ifejjaqna issa, però il-fejqan sħiħ fiżiku u spiritwali sejrin nesperjenzawh mat-tieni miġġija ta' Ġesu. U allura meta jiena nitlob il-grazzja anke tal-fejqan fiżiku jew spiritwali jew emozzjonali, psikoloġiku fil-ħajja tiegħi, jiena se nfiq b'mod sħiħ mhux neċessarjament f'din il-ħajja tiegħi, imma meta il-mulej jerġa' jiġi. Meta nintaqa' miegħu u meta jerġa' jiġi b'mod definittiv f'din id-dinja sabiex is-salvazzjoni tiegħu tiġi manifestata fil-milja kollha tagħha. U allura importanti nifhmu eżisti li anke il-fejqan huwa proċess ta' dan Alla li ġej, Alla li ġej, Alla li tiġi jiltaqa' miegħi u jista' jkun li jiena l-fejqan tiegħi mhux se jkun sieħ fuq din l-art, imma fl-aqda eterna ma' Alla. Allura importanti rajna eżisti dawn l-erba' ħanejdu hekk mista' kien hemm aktar minn dawn l-erba'
attitudnijiet li għandhom iħejjuna l-qudies. U qed ngħidu li dawn l-istess attitudnijiet għandhom iħejjuna fit-talb tal-fejqan interjuri. Huma l-attitudnijiet ta' tifħir lill-Alla l-ġid kollu li għamel magħna, allura il-weġġat tiegħi narhom fil-kuntest ta' dak. Li nimmeditaw naħna neħtlu għal-qudiesa bl-arfin li Alla jħobbna b'mod ta' ebda kondizzjoni, mela jna nitlob għal-fejqan mill-weġġat tiegħi li dan Alla li jħobbni mingħajr ebda kondizzjoni. Aħna morru l-qudiesa f'din l-immaġni li jiena l-maħbub ta' Alla, allura jna nitlob għal-fejqan f'dan l-arfin li jien il-mulej jħobb lili mhux biss il-kulħadd. U li jien qed nistenna l-mulej jiġi biex is-salvazzjoni tkun sieħ, allura anke l-fejqan f'dal proċess. Imbagħad eżistijej, qabel ma naqbdu ċ-ċelebrazzjoni tal-qudies nimxu pass magħha bħala anke mument ta' fejqan. Jiena nissuġġerixxi li meta titlob għal fejqan wara li tfaħħar l-Alla, timmedita fuq l-imħabba ta' Alla, timmedita li jint maħbub ta' Alla, timmedita li jint qed tistenna l-mulej ġej, nissuġġerilek tagħmel pass ieħor. Li tisma' l-Ġesu jistaqsik il-mistoqsija li saqsa lil wieħed raġel li kun dejjem madwar il-menqa għal numru twal ta' snin, marit hemmhekk ma jċaqlaqx u Ġesu qallhom ma int trid tfiq. U dak kellu riskuża xejn dejjem imur qabli jiena ma nlaħħaqx immur. Ma jgħidu int trid tfiq, iva jew le. Qed nagħmel dan eżistij, din li ħallu l-Ġesu jistaqsina, inti trid tfiq. Ma noħduwix ovvja li kulħadd trid ifiq. Għax hawn min tant weġġa f'ħajtu li ma jrid illi ddeċida li jingħalaq u jekk tingħalaq int ma tixfiq. Għax li inti tfiq xi drabi huwa li terġa' tisponi l-weġġat tiegħek mal-mulej, terġa' tisponi l-weġġat tiegħek ma' xi ħadd professjonali li jista' jgħinek fil-mixja ta' fejqan tiegħek. Imma mhux kulħadd lest li jagħmilha, hawn minnu wisq imweġġaħ biex jagħmilha, wisq imweġġa biex jerġa' jiftaħ il-pjagi tal-passat tiegħu. Hawn min iddeċida li ma jridx assolutament, life goes on. Però eżistijej, dak li aħna nitfnu fil-ħajja, il-weġġat li nħallu fil-passat jiġi moment meta jkun mostru rieqed u meta jfettillu jqum jagħmellek ħerba fl-emozzjonijiet, ħerba fil-memorja, ħerba fil-passat tiegħek. Ikkissirlek il-preżent u jneħħilek it-tamma tal-futur. Ġesu eżistijej, irrid jiskomodana biex tħalli l-mulej fejqek mhuwiex magics. Ġesu biex ifejqek ipoġġik fil-verità, ikollok taffronta l-weġġat tiegħek. Ikollok tirrealizza. Int mixiex intgħaddejt anke jekk dak provajt taħbih fil-ħajja, jekk provajt tostru u forsi biraġun minħabba l-weġġat. Imma il-mulej mhux ħajħallik hemmhekk. Ġesu jrid jaqilek minn dak l-ġieħ. Jekk inti intlaqt f'dak l-ġieħ, Ġesu jrid iqajmek fuq saqajk. Anke jekk jaf li din operazzjoni jibsa, operazzjoni diffiċli, illi meta inti terġa' jekk taċċetta li titfiq, allura terġa' tgħaddi mill-ġieħ, terġa' tgħaddi mir-rabja, terġa' tgħaddi mill-ansjetà, terġa' tgħaddi mill-biża', terġa' tgħaddi mis-sens ta' ħtija, mill-gilt li jkun hemm fik. Imma mhuwiex biex tibqa' fih, imma flaqa mal-mulej li rid ifejqek. U allura saqsija li x'jista' jkun li aħna ngorru għaliex ġejna weġġati minn dik il-persuna, minn raġel, minn mara, minn saċerdot, minn komunità, minn pregroup, minn sħabek tax-xogħol, minn ħbieb. Tibqa' tgor imma trid fiq. Jew tibqa' titħassar xortik, tibqa' tibki lilek innifsek. Ma kull min tintaqa' tiftaħ l-istorja tal-ħajja tiegħek, tittejt il kulħadd x'għamillek ir-raġel, x'għamlulek it-tfal, x'għamlitlek il-mara, kif kisrek dak is-saċerdot, dik il-komunità kif traditek, sħabek kif ġagbinawk, tittejt ma' kulħadd. Imma int trid fiq jew trid tibqa' hekk. Qed tagħmel għażla għaliex Ġesu rrid ifejjaqna xi proċess. Però jekk aħna ma rridux infiequ anka dak li l-mulej irid jagħtina, aħna nkunu kondizzjonati biex ma nirċevuhx. Ma nħallux il-mulej jagħtina dak li hu jixtieq jagħtina u din nixtieq nagħmilha enfasi qawwi. Għaliex il-fejqan interjuri tal-weġġat tagħna jibda meta int tiddeċiedi li trid fiq. Sakemm inti tibqa' deċiża li titpatti, sakemm inti tibqa' deċiża li trid tivvendika ruħek, sakemm inti tibqa' deċiż li inti ma tixtaħfer, sakemm inti tibqa' deċiż li titixxandar il-weġġa li għamlulek ma' kulħadd u jekk jista' jkun iġibhom fuq il-gazzetti u tikxifhom fuq Facebook u tagħmel email u tibgħat messaġġi,
biex tkisser dak li jkun, sakemm inti tibqa' hekk ma tiddeċidix li inti trid tħalli l-mulej fejqek. Allura int ħatibqa' hekk, inti tibqa' l-sir. Ġesu l-għażla ħajpoġġiha f'idejk, trid jew ma tridx. Jiena nħeġġixkom minn qalbi. Meta naf il-mulej x'għandu x'jagħtina, ma nistgħux ma niddeċidux. Meta inti tmur għall-quddiesa, inti tmur b'deċiżjoni. Il-mulej għandu ħafna x'jagħtik fil-quddies, jagħtik il-kelma, jagħtik il-maħfra, jagħtik ġismu demmu, jagħtik il-komunità. Imma inti tiddeċidi li tmur. Jekk inti tibqa' tgħid u ġġib ħafna skużi għax għandi ħafna xogħol x'nagħmel, għaliex m'għandix ħin għax ma xellaħaq ma kollox, allura inti mhux ħatirċievi dak li Ġesu jrid jagħtik. U l-istess għal-fejqan, jekk ma nħudux deċiżjoni li rridu nfiequ u li rridu nħallu l-mulej fejjaqna, allura nistgħu sfortunatament nieħdu il-weġa' tagħna fil-qabar u ma nħallu jekk ma joħdunix huma stess fil-qabar fil-ħajja. Imbagħad mument ieħor ta' talb, mela l-ewwel tfaħħar l-Alla, mbagħad timmedita fuq l-imħabba bla kundizzjoni tal-Alla lejk. It-tielet li taħseb tħares lejk bħala bniedem li jintassu maħbub minn Alla. Ir-raba li tixtieq il-dan Ġesu li se jiġi u temmen li l-fejqan tiwlek b'mod sħiħ ma' tieni miġġiet tiegħu. Il-ħames li inti staqsi lek innifsek imma jiena rrid infih fil-verità, se nwieġbu l-mulej. Is-sitt qabel ma neħtlu purament għat-talb ta' fejqan interjuri, jiena suġġerixxi li npoġġu l-weġgħat tagħna taħt il-ħarsien tal-Madonna, tal-anġli, mu speċjali l-anġlu kustodju tagħna u tal-qaddisin protetturi tagħna. Għaliex jeżisti? Għaliex ix-xitan li jeżisti, anke kint ma temminx fih u anke mhux kulħadd jipritkaħ imma jeżisti u jaħdem iktar milli naħsbu li jaħdem. Ix-xitan wieħed mill-affarijiet illi jipprova jidħol fil-ħajja tal-bniedem hija permezz tal-weġgħat. Xitan jidħol permezz tal-dnub, permezz tal-okkult, permezz tal-weġgħat, mhux id-drabi permezz partikolari ta' Alla. Imma il-weġgħat eżistijej huma tieqa biex ix-xitan jista' jidħol fil-ħajja tagħna. U allura aħna nridu nipproteġu lil nfusna u l-weġgħat tagħna. U l-mulej tagħna l-Omna Marija biex tipproteġina u tħallisna bħala mal-anġlu l-qaddisin tagħna. Għaliex ix-xitan jaf meta inti muġuħ, inti ikollok ir-rabja b'mod normali, Alla ħares le. Imma x-xitan jaħdem fuq dik ir-rabja tiegħek biex joħodha b'tali mod illi flok tuża r-rabja bħala enerġija pożittiva biex iġielek tagħmel xi ħaġa, ħadd irranġa sitwazzjoni, jibdillek l-enerġija tar-rabja f'vendikazzjoni, vendetta. U allura noqogħdu attenti eżisti, ix-xitan jaħdem fuq daw l-emozzjonijiet tagħna. Mhux qed ngħid li kkawżhom huwa, l-emozzjonijiet tagħna huma reazzjonijiet kif ħanaraw. Imma x-xitan jaħdem fuqhom eżisti. U mertna persuna hija mweġġa, persuna hija vulnerabbli ħafna għal ħidma tax-xitan. Persuna li hija mweġġa mir-raġel u mill-mara, iktar faċli biex ix-xitan jittantak b'adulterju. Persuna li jħossu mweġġa minn komunità, mill-Knisja, iktar faċli x-xitan jittantaħ biex jitlaq il-Knisja. Araw biex hekk jiġri eżistijej. Xi ħadd imweġġa minn saċerdot jiddeċidi li jitlaq il-Knisja Kattolika jmur ma' xi għaqda nisranija oħra. Jew jaqleb ir-reliġjon b'mod totali. Ara x-xitan li jidħol eżistijej biex iwarrabna mill-verità sħiħa, warrabna mill-verità sħiħa għaliex inkunu mweġġajn. Il-mument tal-uġieħ għandha tixel bozza ħamra f'ħajjitna. Għaliex aħna nkunu ħafna vulnerabbli għal ħidma ta' Satana li jipprova jkissirna fl-uġieħ tagħna. Ġesu jipprova jfejjaqna fl-uġieħ tagħna. U jrid, ix-xitan jipprova jkisser u jrid ikissirna fl-uġieħ tagħna. Allura importanti li aħna ma niġidrux bil-qawwa tagħna. Però mulej tagħna l-qawwa tal-Ispirtu, Ġesu stess fil-Vanġelu nsibuh f'San Luqa illi f'San Mattew jidilhom jekk kiena qed inkeċċi x-xatem bil-qawwa tas-seba' ta' Alla, bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla. Għandna nitolbu l-Ispirtu Santu jipproteġġi l-weġġa' tagħna. U għalhekk għandna bżonn il-Marija, l-Anġlu Kustodju u l-Qaddisin. Allura nħeġġek anke f'mument ta' talb. Meta titlob għal fejqan mill-weġġa' tiegħek. Għati il-Marija mu speċjali omna. Xi qaddis li inti tħobb. ċert qaddisin, meta naraw kemm batew fil-ħajja, bħal Padre Pio pereżempju, ġini f'moħħi huwa kemm bata
bata persekuzzjonijiet fil-Knisja, kien imweġġa minn tant nies għala fuq lajiet. Però nistgħu anke dawn sibuhom ħutna fil-vjaġġ. Unpoġġu l-weġġat tagħna taħt il-ħarsit tagħhom biex fil-weġġat ma neħdux deċiżjoni żbaljati. Meta inti mweġġa m'għandek qatt tuħu deċiżjoni. La naħa u laqas oħra. Għaliex ħafna drabi tkun deċiżjoni żbaljata. U anke trid tipproteġi lek innifsek għax meta tkun imweġġa ma tindunax kif ix-xitan jidħol. Irrealizza tfisfis li tisma' f'moħħok. Il-kliem li tisma' biex tpatti tivvendika ruħek, kollu kliem Satana f'ħajrek. Anke jekk ma tindunax. Mela għandna bżonn il-protezzjoni eżisti, anke tal-qawwa tad-demm ta' Ġesu biex jipproteġina waqt li qed nitolbu anke għall-fejqan tagħna. Dawn il-passi eżisti li qed ngħidilkom illum laqna s-sezzjoni ta' kif inħejju ruħna għall-Qudiesa, aħna kanna nħejju ruħna għall-Qudies ma' Marija, nħejju ruħna bir-Rużarju għall-Qudiesa. Nħejju ruħna mal-Anġli, mal-Qaddisin huma preżenti magħna fl-Ewkaristija. Hekk li xtaqt nagħmel propju kien dawn il-preparazzjoni għall-Qudies fuq diversi aspetti napplikaw anke bħala il-kundizzjonijiet f'qalbna biex aħna nkunu nistgħu nirċievu il-fejqan illi Ġesu irid jagħtina. U l-aħħar ħaġa darb'oħra nibdew il-Qudiesa biċċa biċċa u naraw kif tista' tispirana x'tallimna dwar it-talb għal fejqan interjuri. Hija fatt li aħna mmorru għall-Qudiesa bħala komunità. Jiena ma mmurx għall-Qudies waħdi għal rasi, imma jiena mmur f'komunità moħrajn li qed jagħmlu mixja bħali wara l-mulej Ġesu biex flimkien nikbru f'Ġesu bil-kelma u bl-Ewkaristija u bil-imħabba ta' bejnietna. Allura anke l-fejqan tal-weġġat, xi drabi inti għandek bżonn komunità miegħek, m'intix waħdek. Għandek bżonn xi ħadd li jitlob miegħek, xi ħadd li jitlob għalik. Xi ħadd li jaqatta ftit miegħek quddiem Ġesu sagramentat, quddiem il-Kurċifiss, quddiem ġbija ta' Marija, li jitlob il-mulej miegħek biex inti tkun tista' tfiq mill-weġġat tiegħek, biex jgħinek tagħti l-weġġat mod sieħ il-Ġesu kif sejrin naraw. Hemm fil-katekeżi li jmiss ġimgħa oħra. Ma dan is-sens ta' komunità għaliex jekk qedtilkom eżisti fil-biduwija l-imħabba ta' Ġesu li tfejjaq, però tant drabi l-mulej jagħtina l-imħabba tiegħu mhux direttament hekk, imma jagħtina permezz tal-oħrajn. Il-Knisja komunità ta' mħabba, għalhekk il-Knisja suppostija komunità fejn in-nies ifiqu u mhux huma kundannati. Il-Knisja hija posta fejqan qabel mi hija posta ġudizzju, għaliex hija il-post fejn hemm l-imħabba. Inti meta persuna tħobba biex ngħidlek il-mod kif tħares leha, il-ġudizzju, dak li ħażin jibqa' ħażin u li tajjeb jibqa' tajjeb, imma meta hemm l-imħabba f'qalbek hija differenti. Jiena jekk niġi nikkorreġik għax għamilt ħaġa ħażina mingħajr imħabba, hemm differenza meta nikkorreġik bl-imħabba. Tħossha inti differenza anke jekk ma nagħmilx jien, imma inti tkun taf. U aħna rridu nkunu komunità ta' nsara, ma tistax tkun waħdek hija uħti. U jekk xi ħadd minnkom ingħalaq waħdu, ma rridikx tibqa' waħdek, Ġesu jridek, attendi x'imkien fejn tista' tagħmel din l-esperjenza sabiħa ta' Ġesu illi jfejjaq. Komunità li lilek tista' tħobbok. Anka jekk ġejt stradut minn komunità, anka fil-Knisja, jew f'xi komunità reliġjuża, tarmix kollox. Ma tistax tinqata' rasek u ma tħallix Alla jħobbok permezz tal-oħrajn. San Ġwan tas-Salib jgħidilna hija għatta umiltà li aħna nirċievu l-grazzja t'Alla billi nissottomettu lilna nfusna li xulxin, kif jgħidilna f'waħda mill-littri tiegħu fit-Testament il-Ġdid Pawlu, biex nissottomettu lilna nfusna oqogħdu għal xulxin, jgħidilna oqogħdu għal xulxin quddiem Alla fi Kristu Ġesu. Aħna żisti l-mulej ħafna drabi jekk irid. Xi drabi ċerti nies iridu kollox direct hotline ma' Alla. U l-hotline ta' Alla jgħaddi minnek. Jgħaddi minna eżisti permezz ta' xulxin. Ġesu l-grazzi kollha jagħtihomna permezz ta' xulxin. Ħudu l-qrari jagħtihulna permezz ta' bniedem, l-Ewkaristija permezz ta' bniedem, il-Mawmudija permezz ta' bniedem, is-sagramenti kollha permezz tal-Knisja permezz ta' xulxin jagħtihomna. U xi drabi anke l-imħabba li tfejjaqna, il-mulej irid jagħtihilna permezz ta' xulxin. Mela kien timweġġa' tinqatax, għamil kuraġġ, nixtieq għamil kuraġġ hija uħti. Professessin nixtieq naftaħ għajnejn kull min jgħid li hu Nisrani.
ejjew nkunu nsara li lesti nagħtu il-fejqan ta' Ġesu l xulxin. Inti lest li tkun strument ta' Ġesu li jfejjaq il-ħaddieħor bl-imħabba tiegħek, jew aħjar bl-imħabba tiegħu ġewwa fik. Jew inti tkompli xxewwex, jew inti tkompli twiġġa, jew inti tkompli tsekzek, jew inti tkompli żżid il-weġġat tal-oħrajn. Leżisti, fil-każ iridu nindmu nikkonvertu fil-Knisja. Knisja tkun qed nenfasizza Knisja mhux id-dinja għax id-dinja midruba bid-dnub. Imma aħna suppost aħna midinbin li qegħdin naħdmu fuq nfusna bil-grazzja talla, mhux id-dnub isaltan, imma s-saltna talla saltan fina. Ġesu. U allura eżisti ejjew naħlu daħal anke fil-parroċċi tagħna, fil-komunitajiet reliġjużi, fl-għaqdiet reliġjużi, l-għaqdiet tal-Knisja kollha. Aħna nies li aħna strument ta' fejqan, jew nies li qed inżidu iktar weġat. Għax jekk hekk għandna kont kbir quddiem Alla, Ġesu ġie biex ifejjaq, ma ġiex biex ikisser. U aħna bħalu mibawtin bil-qawwa tal-Ispiritu biex aħna nfejqu il-min muġuħ. Jekk nagħmlu dan, eżistijej il-mulej